Nżemmilkom nibdew dan l-aġġornament tal-5 bl-inċident traġiku li seħħ f'Ħattart għal ħabta ta' 3:15 ta' dalgħodu. Ħabta ħedhom fi triq notabile bejn karozza u motur il-ħaliet mejjed raġel ta' 37 sena missier ta' tifel ta' 2 sentejn u nofs. Il-vittma Michael Xeberasi li kien qed isuq motur instab mejjed 5 sigħat wara l-inċident fuq siġra li hemm fit-triq. Xeberasi kif triqtu biex iltaqa' ma' sħabu fix-xatt tal-bed ħalli fil-5 ta' filgħodu jaqbad il-katamaran lejn Pozzallo sabiex iqatta' ġurnata jsuq il-motor fi Sqalija. Jirriżulta li s-sewwieq tal-motor kien nieżel min-naħa tar-Rabat lejn il-belt, ma li wasaq qrib il-kappella tal-kaċċatura sab ma' wiċċu karozza Chrysler missjuqa minn ġuvni ta' 23 sena mill-Imġar illi kien sejjer lejn ir-Rabat. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li meta jkun il-waqt il-Partit Laburista se jkun qed juri lill-poplu kif se jmexxi u li għall-elezzjoni ġenerali il-poplu mhux se jivvota fuq kaxxa magħluqa. Il-mexxej Laburista kien qed jiġi intervistat dalgħodu fil-programm Għandi xi ngħid fuq Radio Malta. B'referenza għal rapport ta' inkjesta dwar l-arrest ta' Cyrus Engineer u missieru, il-mexxej Laburista qal li l-konklużjonijiet huma inkwetanti fejn jidher li l-għażla politika affettwat azzjoni tal-Pulizija. Joseph Muscat qal li l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Ministru tal-Ġustizzja ma jistgħux iħallu din il-konklużjoni għaddejja kif ġiepu laħaq. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Austin Gatt ħabbar tibdil ieħor fir-rotot tal-Arriva. Mill-ewwel ġurnata l-Gvern kien responsabbli minn rotot fejn nefa' 400,000 euro f'konsulenzi għat-tfassil tagħhom. Fl-istess waqt illi Austin Gatt għal darba oħra kellu jerġa' jbiddel ir-rotot illi jagħmel huwa stess 3 xhur ilu u qal illi l-Arriva għad għandhom problemi fuq livell ta' middle management. Intant fuq Facebook qed ikun propost li l-ġimgħa 4 ta' Novembru sir protesta nazzjonali għal riforma konkreta fit-trasport pubbliku. Mistoqsi jekk jagħtix l-appoġġ tiegħu għal din il-protesta, il-Ministru Austin Gatt kellu biss daħka bħala tweġiba. 1.5 biljun persuna mill-popolazzjoni fid-dinja huma kkunsidrati bħala l-aktar foqra bid-dħul ta' anqas minn $1 kuljum. F'Malta l-faqar hija realtà li qed tikber u 15% tal-popolazzjoni jinsabu fir-riskju. Dalgħodu fil-Belt Valley tingħata bidu għall-attivitajiet Stop Poverty minn gruppi non-governattivi biex ifakru l-Jum Internazzjonali għall-eliminazzjoni tal-faqar mid-dinja. Fid-diskors tiegħu il-President ta' Malta Giorgia Bella tratta l-kawżi tal-faqar u l-ħidma sabiex titnaqqas din il-problema. F'isem il-Partit Laburista għal din l-attività kien hemm il-kelliem għall-għajnuna tal-iżvilupp internazzjonali Noel Farrugia. Il-kitbiet ta' Manuel Demek mhux biss għamlu li dan il-Malti eroj ta' kull żmien imma jqajmu l-eroj li hemm f'kull wieħed u waħda minna. Għal dan Father Mark Montebello għad attività li fiha kien diskuss il-ktieb il-ġdid tiegħu dwar Manuel Demek u x-xirka tal-imdawlin. L-attività kienet organizzata mill-pubblikaturi tal-kodba SKS fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Illum qed jitfakkar is-simbolu tal-bastun l-abjad li normalment jintuża mill-persuni neqsin mid-dawl. Din il-ġurnata magħrufa bħala l-White Cane Safety Day timmarka l-kisbiet li jagħmlu l-persuni neqsin mid-dawl tul is-snin. Fl-okkażjoni tal-White Cane Day, il-Partit Laburista estenda s-solidarità tiegħu mal-persuni li huma neqsin mid-dawl. Il-kelliema Justin Caruana qalet li ċ-ċentru tal-persuni neqsin mid-dawl għandu jiġi mgħammar adegwatament u trid tispiċċa il-mentalità li la dawn il-persuni ma jistgħux jaraw l-ambjent ta' madwarhom, allura l-awtoritajiet ma jagħtux każ. Finalment il-Ministri tal-Finanzi tal-Grupp G20 palissa qed jiltaqgħu f'Pariġi bil-għan li jippruvaw isolvu l-kriżi ta' dejn fiż-żona euro. Id-diskussjoni f'Pariġi huma affokati fuq il-Greċja bil-biża' li l-kriżi ekonomika tkompli tinferex lejn pajjiżi oħra fiż-żona euro fosthom Spanja u l-Italja. Analisti qalu li deċiżjoni konkreta mhux mistennija titħabbar qabel is-summit tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea fit-23 ta' Ottubru. One News ikun magħkom mill-ġdejt bulettin sħiħ tal-aħbarijiet fis-7:30.